Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Illum se nitkellmu fuq waħda mill-isbaħ tradizzjonijiet tal-Halloween, it-trick or treat. Meta nduru d-djar u niġbru il-ħelu. Imma qabel ma xi ħadd joħroġ għat-trick or treat, għandi 3 regoli importanti għalikom. L-ewwel regola, is-sigurtà l-ewwel. Dejjem noħorġu ma' adult li nafdaw. Dejjem! Għaliex? Għax l-adulti jafu t-toroq sew, jżommuna siguri mill-karozzi u jiżguraw li nħabtu biss fuq il-bibin tan-nies li nafu, jew li nkunu mżejna u lesti għalina. It-tieni regola, kliem maġiku. Meta nħabtu u jiftħulna, qatt ma ngħidu biss "Għatrina l-ħelu!" Le, irridu nkunu edukati, ngħidu trick or treat jekk jogħġbok, u meta jatuna xi ħaġa dejjem ngħidu grazzi bid-bissima kbira. It-tielet regola, il-paċenzja. Meta niġbru l-ħelu fil-qoffa tagħna, ma nikluħx mill-ewwel fi triq li nistennew sakemm naslu lura d-dar u adult l-ewwel jiċċekkja l-ħelu għalina biex ikun żgur li kollox sew. Issa li nafu r-regoli, ejja naraw jekk Zizi u sħaba jiftakruhomx. Waslet il-lejla ta' Halloween. Zizi u baba lesti. Il-kostum misbieħ libsuhom u l-qfif fidejhom. Imma mhux se jmorru waħidhom. In-nanna Teres ser tmur magħhom. Għaliex? Għax dejjem hemm bżonn li jiġi xi ħadd adult magħna għat-trick or treat. Ara, anke n-nanna libset kustum. Libsa ta' vampira ħelwa. Hello, min se jagħtina l-ħelu? Zizi qed toqrob lejn l-ewwel bieb x'eċitament. Il-bieb fetaħ, dan John it-tabib. Zizi tistaqsi bil-pulit. Jekk jogħġbok, tista' tagħtina l-ħelu? Grazzi tabib John. Minkejja li tabib xorta sab ħin biex iħejji ftit ħelu għat-tfal, proset kemm qed jieħdu gost u kemm qed jirrispettaw lin-nies. Hawn bieb ieħor, kemm tidher tal-biża' din id-dar, imma Zizi koraġġuża. Tersaq lejn il-bieb u tħabbat bil-mod. Il-bieb qed jinfetaħ bil-mod il-mod. Min wara l-bieb tidher id. Kemm jidher tal-biża' tit libes xi kostum. Żomm ftit, dak nafuh. Dak Grezzju tal-Van. Din id-dar fejn joqgħod Grezzju tal-Van. Kemm qed tieħu gost Zizi li qed tara lil Grezzju? U kemm għandu ħelu xi tihom? Trick or treat. Kostum. Hello. Jekk jogħġbok. Grazzi. Kemm minħobb nagħmel ħbieb ġodda meta nħares taħt is-sodda, jistaħbew ġol ħwejjeġ kobba, jistaħbew ġol gwardarobba, f'nofs il-lejl hemm il-gadajdu, is-serangu u l-ħajbu, il-bedudu u l-bellija, il-ħeddiela tax-fija. Dawn min huma x'waħda din ħatni f'bibi li marbin.
ħares hemm il-ħares ftit bajdan u wiċċu qares jaqaf ftit u ejja lawn ħalli naqqak mal-babaw dak id-del iswed ikun dak u sieħ bil-gid mejmun la tħares taħt it-tapit għaliex jaħstek xi afrit. Dawn minu max waħda din ħatħlif bibi l-mqarbin. Jekk inkisser xi plattina hemm xi fajk jaqbes fil-kċina jekk ninkik tieħux għalija hemm xi xidja nebbixija dawn il-lejja kollha ħajja kollha jħobbu jtun il-qtajja u jekk tridu ftit ħbieb ġodda morru ħarsu taħt is-sodda. Dawn minu max waħda din ħatħlif bibi l-mqarbin. X'sorpriża sabiħa rċiviet Zizi u kemm raw kostumi differenti. Issa għandi logħba għalikom. Se norikom id-del ta' xi kostumi tal-Halloween u intom tridu taqtaw x'inhuma. Lesti? Dan id-del ta' minu għandu kappell bil-ponta u qiegħed fuq xkupa. Sahara proset, issa ieħor. Dan id-del huwa tont u għandu għajnejh imnaqxin. X'jista' jkun? Ara ħamra, bravi! L-aħħar wieħed. Dan id-del jidher qisu l-iżgħar itir fl-arja. Huwa fatat! Proset tajtuhom kollha. Kemm hu sabiħ li nilbsu l-kostumi differenti. Imma l-aktar ħaġa importanti li tallimna llum huma ir-regoli tad-deb ta' trick or treat. Dejjem ma' adult, dejjem inkunu edukati u nistennew sakemm ma naslu d-dar biex nieklu l-ħelu. Ħudu pjaċir u bqgħu siguri. Narakom għall-avventura li jmiss. Ciao ciao! Mħabba u ħafna paċi u slim saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien nispera li nerġaw narawk nispera tkun ferħan għax samaħna nerġaw narawk nixtiequlek tkun daħkan darb'oħra ngħidu merħba mallum saħħa ċaw ċaw darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.